Il-Vanġelu li għadna kif smajna l-lum, u Vanġelu tassew importanti u ċentrali fil-Vanġelu kollu, tant li jgħidu li jekk ikollu jintilef il-Vanġelu kollu tibqa' din il-paġna jkun biżżejjed biex inkunu nafu min hu l-Kristjan, min hu n-Nisrani. Tantu hekk li Oriġene, wieħed mill-orrif il-kbar tal-Knisja fl-ewwel sekli, kien qal li dan il-Vanġelu li għadna kif smajna ħenjejn il-foqra fl-ispirtu, ħenjejn l-imnikta, ħenjejn dawk ta' qalbhom ħelwa, ħenjejn dawk li jġibu l-paċi. Dan il-Vanġelu aktar milli jirrakkonta u jgħid x'għandu jagħmel in-Nisrani, dan il-Vanġelu l-ewwel qabel kollox ir-ritratt ta' Ġesu, il-karta tal-identità ta' Ġesu. Il-Papa dalgħodu qal il-karta tal-identità ta' kull Nisran, dak li aħna msejħejn li nwettqu fil-ħajja tagħna. Tgħidu kif jista' jkun? Jista' jkun, jista' jkun. Hawn ħafna qaddisejn moħbijin fi djar. Hawn ħafna nies li dan il-Vanġelu jgħixuh. Interessanti ħafna x'Ġesu jitla' fuq il-muntanja jgħidilna l-Vanġelu. U minn fuq il-muntanja aħna nisimgħu l-kelma tal-Alla. Kull darba li tissemma l-kelma tal-Alla dejn tissemma minn fuq il-muntanja. Araw Mosè, Elija, nistgħu nibqgħu sejrejn, il-patriarki jisemgħu u jsemmaw il-kelma tal-Alla minn fuq il-muntanja. Il-kelma li tiġi mill-loli, il-kelma tal-Alla. U għalhekk Ġesu jitla' fuq il-muntanja. U jgħid ħenjin ifisser imberkejn, xortihom tajba, ferħanejn, kuntenti, din hija l-kelma ħenjejn, makarjoj, ħenjejn. Min huma l-ħenjejn? Ħenjejn dawk li huma foqra fl-ispirtu. X'jiġifieri tkun fqir fl-ispirtu? Tgħixuha intom fil-familja li tkun fqir fl-ispirtu. Li ma jkollok xejn tiegħek, dak li hu tiegħek hu tiegħu, dak li hu tiegħek hu tagħha, dak li hu tiegħek hu tat-tfal. Ngħixuha dejn. Li għalkemm għandna dak li hu tagħna, imma fl-istess ħin hu impoġġi għad-dispożizzjoni ta' kulħadd. Din tfisser tkun fqir fl-ispirtu. Illum sfortunatament fil-familji meta jibdew il-familja diġà jibdew din tiegħi din tiegħek. Bil-biża' li se tiġri xi ħaġa u ma nibqgħux flimkien. Però meta jiġri hekk, it-tnejn li huma ma jinvestux kollox f'xulxejn. Ma jagħtux kull ma huma lil xulxejn. Imma kulħadd, kull wieħed u kull waħda iħalli xi ħaġa għalih, sfortunatament. Veru forsi irridu nagħmlu sforz, sakrifiċċju biex inkunu foqra fl-ispirtu, biex dak li hu tagħna ikun ta' kulħadd. Imma hawn qiegħda lena, hawn qiegħda l-feliċità, hawn qiegħed il-ferħ, il-paċi ta' veru, hawn qiegħda l-unjoni. Ikompli Ġesu, ħenjin l-imnikta. X'jiġifieri mhux qiegħed jgħidilna imberkejn ħenjin xortihom tajba dawk li nqalet ilhom xi ħaġa le. Imma ħenjin l-imnikta u dawk li jibku għax iħobbu l-ħaddieħor, għax jiddispjaċihom għal ħaddieħor. Ħieni l-missier li jibki minħabba d-diffikultajiet li minnhom għaddejja l-om jew għaddejjin l-uliet. Ħin jalom li tixtieq l-aħjar għall-uliet, li tixtieq l-aqwa għall-uliet u minħabba fek tibki għax tħobbhom, għax tħobb. Huwa Vanġelu li aħna ngħixuh u li kull ma jmur rridu nippruvaw inkomplu ngħixuh biex isir iktar parti mill-ħajja tagħna ta' kuljum. Ħenjin dawk li jġibu l-paċi jgħidilna Ġesu. Kemm il-darba l-om jew il-missier jew l-uliet nippruvaw nitħabtu biex nibnu l-paċi, il-paċi bell-aħwa. U kemm huma dawk li minħabba il-flows, minħabba l-ġejt, minflok iġibu l-paċi, iġibu l-ġlied, minħabba l-ejra, iġibu l-konflitti. U jkompli Ġesu, ħenjin dawk li għandhom qalbhom safja. Qalbhom safja huma dawk il-persuni li dak li jgħidu jifhmuh, jfissruh, li m'għandhomx skopijiet ulterjuri, li m'għandhomx diplomazija u manuvri f'dak li jgħidu. Imma huma sempliċi, tifhimhom mill-ewwel, dak li jgħidu dak hu li jridu jgħidu. Mhux dak li jgħidu moħħbi warajh ikun hemm 1000 tifsira jew 1000 sinifikat ieħor imħolli għal min jista' jinterpreta.
ħenjejn dawk ta' qalbhom safja, ħenjejn dawk li m'għandhomx strateġiji, dawk li m'għandhomx manuvri, imma ħenjejn dawk li huma sempliċi, sinċiri. U jkompli l-Vanġelu, ħenjejn dawk li huma ippersegwitati minħabba fis-sewwa. Ħafna drabi fil-familja jiġri illi jimbagħtu l-konsegwenzi kultant ta' egoizmu ta' ħaddieħor, kultant ta' konflitti ta' ħaddieħor, kultant ta' prepotenza ta' ħaddieħor. Ġesu lil dawn isejħilhom ħenjejn. Għaliex ħenjejn? Għax kif jgħid San Pietru, aħjar tbagħti il-konsegwenzi tal-ħażen ta' ħaddieħor milli tkun int il-kawża ta' tbatija għal ħaddieħor. Dan li rid jgħid Ġesu, ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba fis-sewwa, minħabba f'ismi. Il-Vanġelu tal-lum mhux Vanġelu mbiet minna, imma hu Vanġelu wisq qrib tagħna. U Vanġelu li nistgħu ngħixuh fid-dar tagħna, fil-familji tagħna, u Vanġelu nistgħu ngħixuh fuq il-postijiet tax-xogħol tagħna. U tagħmel differenza kbira, kbira ħafna fis-soċjetà, jekk familja, jekk ħaddiema, jekk ħbieb jgħixux dan il-Vanġelu jew le. Aw qiegħed it-turning point, din hija l-bidla kollha li jġib Ġesu fl-esperjenza konkreta tal-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna. Il-qaddisejn li hemm fis-sema huma dawk li pruvaw jgħixu dan il-Vanġelu fir-radikalità tiegħu, fil-profondità tiegħu. Huma ħenjejn il-qaddisejn, imma nkunu ħenjejn aħna wkoll illum jekk nippruvaw ngħixuh. Lena ma tiġix wara din il-ħajja, imma lena li qiegħed iwedna Ġesu f'dan il-Vanġelu hija li tibda minn hawnhekk, li tibda minn din il-ħajja. Meta aħna nippruvaw dak li għadna kif smajna ngħixuh bħalu, kieku jkollna nimxu l-mixja tal-ħajja ta' Ġesu nindunaw kemm hu kien dak li verament għex il-faqar fl-ispirtu, kien verament dak li ġab il-paċi, kien verament dak li beka fuq il-belt ta' Ġerusalem, beka fuq in-nies għax ma ċċettawx is-salvazzjoni, il-grazzja li ġabu permezz tal-miġġja tiegħu, permezz tal-inkarnazzjoni. Il-Vanġelu tal-lum hu l-ħajja ta' Ġesu, imma jista' jkun il-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna. Aħna il-140,000 li ra San Ġwan fl-Apokalissi is-siġillati immarkati bis-sagrament tal-Mamudija, immarkati bil-Grisma, immarkati b'Ġesu, Kristjani, insara. Aħna dawk li immarkati. Aħna dawk li jsemmi San Ġwan fit-tieni qari, dawk li qegħdin bil-mod il-mod nimxu wara Ġesu, nimxu fid-dawl ta' Ġesu u nitolbu u ngħixu b'tali mod li Ġesu isir l-esperjenza tal-ħajja tagħna, tal-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna. Jew nitolbu lil Mulej fil-festa tal-Qaddisejn, protetturi tagħna, kull wieħed u kull waħda minna. Għandna qaddisejn protetturi fis-sema. Jew nitolbuhom biex nikbru fid-don, fil-grazzja tal-imħabba, fil-grazzja tal-perfezzjoni, fil-grazzja tal-qdusija. Dan ifisser il-festa tal-qaddisejn kollha, dan ifisser il-jum tal-qdusija universali, dan ifisser is-sejħa tagħna ta' nsara, is-sejħa tagħna ta' dixxipli ta' Ġesu. Il-kol kemm aħna nippruvaw inwettqu f'ħajjitna dan il-kliem sabiħ tal-Vanġelu tal-lum u nkunu tassew ħinja, nkunu tassew makarjoj, għaw tinsab lena ta' veru. U jiena nemmen li aħna wkoll, anki aħna li qegħdin hawn, xi ftit jew għandna esperjenza ta' lena li nġarbu meta ngħixu, meta nisimgħu nwettqu il-kelma li għadu kif qalilna Ġesu.